Waqt l-estimi finanzjarji għal Ministeru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblikant qal kif is-settur turistiku għalkemm għaddej minn sfida, il-Gvern ma qatx lura milli jinvesti fih. Il-budget tas-sena d-dieħla alloka somma ta' 95 miljun euro għas-settur turistiku, somma rekord li tisboq b'10 miljun euro dik allokata għal din is-sena. Fil-Parlament il-Ministru Farrugia Portelli apparti li semmit proġetti importanti li jsebħu lil pajjiżna, qalet li l-Gvern għen biex dawn il-ħaddiema l qatt ma ħadu nifs meta s-settur turistiku kien għaddej b'ritmu maġġel issa kellhom iċ-ċans itejbu il-ħiliet tagħhom. Aħna morna pass iktar il-qoddim minn pajjiżi oħra għaliex rajna li aħna ninvestu fil-ħaddiema tagħna li hija l-akbar riżorsa li qatt jista' jkollu il-pajjiż fis-settur turistiku. Investejna fi skema ta' 6 miljun euro biex dawk il-ħaddiema li jaħdmu fis-settur turistiku jkunu jistgħu jitħarġu. Id-deputat laburista Jean-Claude Mikallef irrimarka wkoll dwar in-nefqa fit-turiżmu biex pajjiżna jibqa' jattira turisti ta' kwalità anke la tgħaddi l-pandemija. Illi fih danu għandek 95 miljun, 10 miljuni aktar mill-aħħar budget lill-MTA. Hemmhekk turi id-direzzjoni, il-grinta u l-enerġija illi dan il-Gvern għandu għal dan is-settur illi huwa għal qalbna. Intant is-Segretarju Parlamentari Deuda Battista ta' elenku għax-xogħol li sar biex it-toroq u l-pjazzezz ikunu notfa. Saħaq fuq l-għajnuna li ngħatat lil numru ta' kunsilli lokali. Matul dan is-sajf ingħatat għajnuna partikolari lil kunsill lokali ta' San Pawl il-Baħar sabiex tittaffa l-problema li ħakmet il-lokalità f'dawn l-aħħar snin. Għalhekk żidna iktar il-frekwenzi ta' tindif u nistgħu ngħidu li l-ilmenti f'dawn iż-żoni naqsu b'mod konsiderevoli.